Ġew ippreżentati l-Michelin Awards 2025 lill-aqwa stabbilimenti kulinarji f'Malta waqt ċerimonja organizzata mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu, l-MTA u l-Michelin Guide. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għall-Affarijiet Barranin u t-Turiżmu, Ian Burge, fid-diskors tiegħu enfasizza dwar l-importanza ta' dawn l-unuri lir-restoranti li mhux biss jistimulaw tkabbir ekonomiku fl-immedjat, iżda wkoll joħolqu effetti dejjema li jsaħħu r-reżiljenza ekonomika usa ta' pajjiżna fl-isfera internazzjonali. Waqt li ġew ippreżentati 3 kategoriji tal-Michelin Awards, fil-kategorija Bib Gourmand ġew konfermati 5 ristoranti, fil-waqt li 31 oħra ġew rikonoxxuti bħala Michelin Recommended, inkluż 3 stabbilimenti ġodda. Carlo Mikallef, kap eżekuttiv tal-MTA, faħħar l-industrija tal-ikel f'Malta bħala pilastru ewlieni tal-Istrateġija Nazzjonali tat-Turiżmu. F'dan is-sens qegħdin ninvestu sabiex is-settur tal-gastronomija nkomplu ndaħluh fil-pjanijiet tagħna ta' promozzjoni ta' pajjiżna u l-Michelin Guide joffri l-standards internazzjonali li wieħed ikejjel l-standards milħuq mill-industrija Maltija. Iċ-ċermen tal-istess awtorità, Charles Manjon, saħaq dwar iż-żieda b'mod maġġel fil-livell kulinarju ta' Malta f'dawn l-aħħar 4 snin u kif fl-2020 pajjiżna kellu biss 3 ristoranti bistilla tal-Michelin. Il-fatt li matul dawn l-aħħar 4 snin irdupjanna n-numru ta' ristoranti li ħadu din l-istar u kien hemm ieħor ukoll li għandu double star, jara kif kontinwament l-esperjenza tax-chefs tagħna, tar-ristoranter tagħna li jfittxu l-kwalità hija xi ħaġa pożittiva ħafna li dejjem ittejjeb il-prodott turistiku naħseb. Dan huwa eżempju fejn aħna rridu inkomplu ninsistu fuq il-kwalità għax il-kwalità ġġib it-titjib u l-kwalità ġġiblek ukoll it-turista kwalità li huwa l-oġġettiv li rridu nimmiraw għalih biex ikollna sostenibilità fit-turiżmu.